Fil-Parlament, il-Ministru għat-Trasport, l-Infrastruttura u l-Proġetti Kapitali, Aron Farrugia, ta' rendikont dettaljat tal-ħafna xogħlijiet kapitali li twettqu fl-aħħar snin fl-inħawi tal-Marsa, il-Ħamrun, il-Furjana u l-Belt Valletta li bkollox ammontaw għal-investiment ta' aktar minn 47 miljun euro. Fil-Marsa l-Infrastructure Malta għamlet xogħlijiet fit-triq il-Kungress Marjan, triq Domintov, triq Diċembru 13, triq Aldomoro, triq il-ħaddiema, triq li twassal għal fabriki fil-qasam industrijali, triq il-Marsa, triq Nikolo Izwaħ, triq Moll il-Braken, il-Moll tal-Pont, il-Moll tal-ħatab, triq il-Ġerrejja, triq is-Serkin, Belt il-Ħażna, triq Giuseppe Flores, triq il-Pitkali, triq il-Biċċerija u x-xatt iċ-Ċangaturi, fil-waqt li bniet pont pedonali fit-triq it-Tiġrija. L-investiment totali ta' dawn ix-xogħlijiet ammonta għal ftit aktar minn 11 miljun euro. Fil-Ħamrun, l-Infrastructure Malta għamlet xogħlijiet fit-triq Abela Skolaro, triq Dunnerik Cordina Perez, triq Villambrosa u l-bypass ta' bejn il-Marsa u l-Ħamrun, fil-waqt li bniet pont għal mixi u r-roti fil-blat tal-Bajda. Saru xogħlijiet ukoll fit-triq Karmenu Abela, triq Ċensu Buġejja, triq Atoċja, triq il-Vitorja, triq Maitland, triq il-Kbira San Giuseppe u triq il-Kappillan Mifsud. L-investiment totali ta' dawn il-proġetti ammonta għal 14.4 miljun euro. Fil-Furjana mbagħad b'investiment totali ta' 5.3 miljun euro, l-Infrastructure Malta għamlet xogħlijiet fi triq il-Kurċifiss, triq Envin Cremona, triq l-Indipendenza, it-Tela ta' Samezon, ħdejn il-Librerija Pubblika, triq Vincenzo Di Mek, triq il-Cappuccini, triq San Franġisk, triq San Tomas, triq il-Miratur, triq Pietro Florjani, Xatt it-Tiben, triq San Publiu, Pjazza San Publiu, triq Sarrija fuq il-moll ta' Xatt Lassara u tal-Eneb, kif ukoll fil-faċilitajiet tal-Forzi Armati ta' Malta f'Xatt it-Tiben. Fil-Furjana wkoll il-Grand Harbour Regeneration Corporation wetqet diversi proġetti fosthom il-ġnien tal-Mal, triq l-Assedju, Vjal Nelson, Vjal ir-Redwardu, Pjazza Tritoni u ġnien il-Biskuttin. L-investiment totali ta' dawn ix-xogħlijiet ammonta għal 13 miljun euro. Fil-Belt Valletta, b'investiment ta' 3.5 miljun euro, l-Infrastructure Malta għamlet xogħlijiet fit-triq Lifran, triq il-Kavallier, triq Zekka, triq San Dominku, triq San Pawl, triq l-Arċisqof, Xatt Laskaris, triq San Kristofru, triq il-Merkanti u triq it-Tramuntana. Barra minn dan bniet il-Fast Ferry Terminal għas-servizz bil-baħar bejn Malta u Għawdex. Għamlet l-ewwel fażi tal-proġett f'Marsamxett biex ittejjeb il-faċilitajiet tal-passiġġieri li għamlu użu mis-servizz tat-trasport bil-lanċa. Irranġat l-iskalf f'Xatt il-Barriera li jintuża mid-dilettanti tar-regatta u rrestawrat il-breakwater tal-Port il-Kbir taħt il-Forti San Tirmu. Il-Ministru Aron Farrugia fakkar li minn barra dan ix-xogħol kollu fil-Marsa sar ukoll l-ikbar proġett infrastrutturali li qatt sar fit-toroq ta' pajjiżna, il-Marsa Junction Project, b'investiment ta' 70 miljun euro. Permezz ta' dan il-proġett tnaqqas il-ħin fl-ivvjaġġar u tniġġis fl-arja fl-iżjed żona li minnha jivvjaġġaw nies tul ir-rotta ewlenija minn u lejn in-nofsinhar ta' Malta. Fl-istess ħin, fost proġetti oħrajn li għaddejjin bħalissa fl-inħawi tal-Marsa, l-Ħamrun, il-Furjana u l-Belt Valletta, l-Infrastructure Malta qed twettaq il-Grand Harbour Clean Air Project. Dan huwa investiment ambjentali ta' 50 miljun euro li jinkludi l-iżvilupp tat-tamir meħtieġ sabiex il-vapuri tal-passiġġieri u dawk li jġorru l-merkanzija ikunu jistgħu jitfgħu l-magni tagħhom li jaħdmu biż-żejt tal-gass jew biż-żejt tqil u minflok iqabdu mas-sistema għall provvista tal-elettriku li se jkun hemm fuq ix-xatt. Permezz ta' dan il-proġett se jonqos b'90% tniġġis tal-arja ikkawżat minn dawn il-vapuri u bekk l-Infrastructure Malta qed tagħti arja aktar nadifa lil 17,000 familja li jgħixu madwar il-Port il-Kbir.